Il-Prim Ministru jibqa' jiddefendi lil Austin Gatt u jemmen il-verżjonijiet tiegħu fuq il-każ tal-loti ta' commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Enemalta. Dan minkejja li sal-lum diġà ħarġu 3 emails li jimplikaw direttament lill-Ministru Austin Gatt. Sissa il-każ seħħek. Nhar il-Ħadd li għadda f'emails ippubblikati minn The Sunday Times u mit-timesofmalta.com derru l-inizjali AG u l-isem Ost. L-inizjali AG jidru f'email lin-negozjant George Farrugia, il-persuna li nata proklama biex jikxef l-informazzjoni kollha li jaf dwar l-iskandlu tal-commissions, bat lil Tancred Tabone li dak iż-żmien kien appuntat chairman tal-Enemalta minn Austin Gatt. F'din l-email Farrugia talab lil Tabone biex jiltaqa' miegħu ħalli jgħidlu kif baqa' ma' AG. F'email oħra din id-darba jissemma l-isem Ost. Din l-email ukoll għaddiet bejn George Farrugia u Tancred Tabone u fiha Farrugia jinforma lil Tabone li ser jiltaqa' ma' Austin fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar u li aktar tard kien ser jiltaqa' miegħu. It-tlieta filgħodu, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi baqa' jgħid li jemmen il-verżjonijiet ta' Austin Gatt minkejja li m'għandux provi oħrajn fuq xi jibbaża l-kredibilità ta' Austin Gatt f'dan il-każ. L-istqarrija tal-Ministru Austin Gatt hija ċara u qatt ma iltaqa' u tkellem ma' is-Sur George Farrugia jew ma' xi ħadd ieħor li għandu x'jaqsam ma' tenders l-floti taż-żejt jew xi tenders oħrajn. Dik l-istqarrija jiena naċċetta minnaħa tal-Ministru Gatt. Fuq dik biss ġifieri. Mill-banda l-oħra. Le, mhux fuq dik biss u fuq l-istqarrijiet li huwa għamel. Fuq istqarrijiet biss ma mhux xi prova konkreta. Fuq l-istqarrijiet li huwa. L-4 filgħodu, il-ġurnal Malta Today ippubblika email oħra brabta mal-iskandlu tal-loti ta' commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-Enemalta. Din id-darba jissemma il-Ministru. Lawrence Gonzi l-ħamis filgħodu għal darb'oħra jibqa' jiddefendi lil Austin Gatt u minkejja it-3 emails ippubblikati mill-gazzetti jibqa' xorta waħda jiddikjara li qed jagħżel li jibqa' jemnu. Alla volja l-aħħar emails li ħarġu għadek tagħmel il-verżjoni ta' Austin Gatt. Iva, tiġà iddikjarajt il-pożizzjoni tiegħi. Ma jimpurtax. Iva, tiġà iddikjarajt il-pożizzjoni tiegħi u m'għandix inżid ma' dak li tiġà qed.